għaxi nħabbar hawnhekk li r-rebbieħa ta' the Charles Arrigo Lifetime Achievement Award 2007 hija Gemma Portelli. Minna li għak nesit prezenta award. Mi flok għat il-ċevje. Rosit, minn għalimna ġemma naf li ġemma di xtiqta jt-tinti. Maħna dik l-award. Nistenna biex jgħidun il-min senati l-award. Għasupos li għedha u jindulek bil-kem nimxi. Diskużaru fi għalleħni għax minn ġo sodda ġabuni. Għalla ħares kod marita f'qalbi għax jem kod nibqem wara. Lawnet. Nżommi għak imma jgħid. Lawnet nistiq nirringrazzja għal-min il-nominani. Nirringrazzja għakom minn qalbi. Rrit nirringrazzja il-daw kolla li dejjem appoġġawni, li dejjem kellhom fiduċja fija, insemmi t-tlieta li ktar għall-qalbi li huma Lino Grech, Lino Farrugia u Charles Clouse. Dejjem kellhom fiduċja fija. Ma di kienet sorpriża. Sorpriża kbira li qalbi se toħroġ minnhom. Nirringrazzjakom ħafna u nħobbkom ħafna. Nispera li ftit ħajja li fadalli s-sandi 75. Għax li ngħid li għandi 21 ma nafx kif. Għax il-mara jgħidu. Hekk tajt għandha 21. Jek tajt li ma neħ, tikdebu, u jien nżom kelbti. Minda. Sowa, il-ftit li fadalli, u għafdin forsi tarawni jintom, ħorrox borrox, il-ftit li fadalli, se nibqanti, għax nħoss li għandi, għak fadalli xnati. Għax jimmi ta' nara dwissima fuqkom, nibakkom id-dar, ferħanin, nsejtu, xitrabil xin xaħġa li għandkom un sejtu għamortu d-dar ferħani lini, is-sema t-tellawni, is-sema specialment dawk ix-xjuħ mux bħali, ġaġi fieri ix-xjuħ u l-morda il-dawk jien inħobbom ħafna l-mimmi tajnija grazzi mil-ġdid kulħadd. Signori, Gemma Portelli. Grazie Gemma. Auguri.